Jum ta' festa markat b'żewġ timwiet wara li fl-aħħar sigħat Malta bkiet żewġ vittmi oħra tal-COVID-19 bl-imwiet f'pajjiżna se jitilgħu għal 23. Anzjan ta' 98 sena miet fl-isptar Mater Dei matul il-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn. Dal-istazzjon jista' jikkonferma li l-vittma instab pożittiv għall-imxija fis-6 ta' Settembru li għadda meta ddaħħal f'Mater Dei mir-residenza tal-anzjani tal-Fgura fejn kien ġie trasferit biex jagħmel intervent. Skont stqarrija tal-Ministeru tas-Saħħa, l-anzjan kellu kundizzjonijiet ulterjuri. Intant aktar tard wara nofsinhar ġie mħabbar li anzjan ta' 83 sena miet ukoll bil-COVID-19. L-anzjan kien konfermat pożittiv għal coronavirus dakinhar li ddaħħal l-isptar Mater Dei fis-16 ta' Settembru u baqa' jingħata tal-kura fl-isptar Mater Dei sakemm sfortunatament tilef ħajtu. Intqal li l-anzjan kellu kundizzjonijiet ta' saħħa ulterjuri. Dawn l-aħħar fatalitajiet ifissru li fl-aħħar 8 ijiem pajjiżna kellu 8 imwiet kaġun ta' dan il-virus fejn fl-aħħar 4 ijiem kull ġurnata kienet immarkata b'imwiet. Dan il-fatt juri kemm qed tkun b'saħħitha din it-tieni mewġa tal-pandemija fuq pajjiżna bil-gvern qed jgħid li jaf indumu x-xhur f'din is-sitwazzjoni. ħana ġen ġi għat-tini mewġa, mux kwistjoni ta' tini mewġa. Dinja, nista' nsejħula mewġa waħda li daqqa tkun qawwija u daqqa tinżel fis-saħħa tagħha. Immija realtà. U din hija s-sitwazzjoni li jien nantiċipa li se jkollna fix-xhur jekk mhux fis-snin li ġejjin. Intant fl-aħħar 24 siegħa 50 persuna ttestjaw pożittivi għal coronavirus. Il-każijiet attivi issa telgħu għal 750 li jinkludu 75 immigranti regolari. In-numru totali ta' każijiet f'Malta issa huwa ta' 2985. Skont il-paġina ta' Facebook ta' Saħħa, mill-każijiet tal-ħadd 8 każijiet kienu ta' qraba, 2 kellhom kuntatt dirett ma' persuna pożittiva, każ mid-dar tal-anzjani ta' San Giuseppe, 4 ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol filwaqt li żewġ persuni instabu pożittivi wara li attendew attività soċjali. Nifmu li l-każijiet l-oħra kienu kollha sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn laqtu il-virus. Ħafna huma mħassba bl-ammont ta' każijiet attivi li qed ikomplu jiżdiedu f'Malta, b'dawn l-ammonti qed jinkwetaw il-ħafna fid-dawl tal-fatt li fi ftit tal-jiem oħra mistennija jiftħu mill-ġdid l-iskejjel madwar Malta u Għawdex.